Is-Siġġiewi hija lokalità fejn il-Gvern se jiftaħ l-ewwel dar residenzjali fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia. Il-Ministru Farrugia qal li l-għan ta' din id-dar hija li persuni b'diżabilità ikunu integrati iktar fil-komunità. Bħala faċilità biex persuni b'diżabilità ikun jistgħu joqogħdu wkoll fil-komunità. Hija target illi qegħdin nissettjaw għax aħna nemmnu illi persuni anke b'diżabilità kemm jista' jkun ma jkunux istituzzjonalizzati imma jkunu fil-lokalitajiet ta' pajjiżna skont anke kif issettjat mill-manifest elettorali. Din id-dar ingħatat mid-Dipartiment tal-Housing u issa se jibda x-xogħol fuq il-pjani biex tintuża bl-aħjar mod possibbli. Id-dar fil-fatt qiegħda fis-Siġġiewi sa nkunu qed nagħmlu evalwazzjoni tal-kmamar li fiha u kif tista' jsir itqassim biex eventwalment ikun nistgħu nutilizzawha għal persuni b'diżabilità. Il-Ministru Farrugia ta' dawn id-dettalji meta attenda għall-inaugurazzjoni tal-estensjoni ta' dar tal-anzjani ta' Casa Arkati. Fl-aħħar xhur Casa Arkati żiedet ma' 38 kamra tas-sodda ġdida filwaqt li għamlet ċentru ġdid fejn l-anzjani jaħdmu fuq attivitajiet li ġaluhom iħossuhom aħjar. Kollox Casa Arkati tilqa' fiha madwar 180 resident. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjani u Persuni b'Diżabilità Ġustin Karwana.